Zhou Jiankang, Ċiniż ta' 55 sena nata l-libertà provizorja wara li allegatament abuża sessualment tifel ta' 9 snin li kien mommu f'ħanut fil-Mosta aktar kmieni dan ix-xahar. Fil-qorti ntqal li l-filmati tas-sigurtà mill-ħanut ma jħallu l-ebda dubju. Il-ħelsi mill-arresti nata wara li saret talba mill-ġdid mill-avukati tal-imputat wara li meta tressaq l-ewwel darba l-qorti ċaħdet it-talba tad-diviża. L-akkużat li hu ħaddiem fil-ħanut ingħata l-bejl b'depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 25,000 euro. Brendan Cassar ta' 19 sena mill-Marsa ġie arrestat wara li kiser numru ta' kondizzjonijiet marbuta mal-libertà provviżorja li kien ingħata qabel. Cassar falla milli jmur jiffirma f'asta tal-Pulizija wara li 8 xhur ilu allegatament kien involut f'serq midwana. Xarejn wara reġa' tressaq l-qorti wara li kien involut f'inċident ta' traffiku b'moturi li allegatament kien misruq u li ħarab minn fuq is-sit tal-inċident. Hekk kif Cassar falla milli jiffirma fl-assa, il-Pulizija marru fid-dar tiegħu fejn ma sabuhx għalkemm suppost kellu jkun id-dar minħabba kundizzjoni oħra marbuta mal-ħelsien mill-arrest li kien ingħata.